Għal-masters fil-films se jibda jkun offrut mill-Università ta' Malta applikaw aktar mid-doppju tal-istudenti li kien hemm bżonn. Dan l-aħħar l-industrija tal-films pajjiżna qabdet ritmu b'saħħtu ħafna u l-bidu ta' dan il-kors se jkun f'sena li matula l-ekonomija Maltija se ddaħħal rekord ta' 100 miljun euro minn din l-industrija. U għalhekk li qed tikber il-ħtieġa ta' nies imħarġa u professjonali f'dan il-qasam. Il-professur Gloria Lauri Lucente spiegat ma' One News kif il-limitu fuq il-numru ta' studenti kien meħtieġ biex l-studenti jingħataw attenzjoni individwali. Anke għax dan il-kors jkun qed jiffoka fuq esperjenza diretta fl-industrija. L-istudenti mistenni jaħdmu wkoll fuq skript u produzzjoni fejn ir-riżultat aħħari ikun film qasir. Abbinajna it-teorija, jiġifieri pereżempju l-apprezzament u l-analiżi ta' film, pereżempju shot by shot analysis, kif wieħed jistudja u jaqra film, abbinajna dall-aspett teoriku li huwa ferm importanti mal-aspett prattiku. U għanna żewġ units id-dedikati għal script writing, imma mbagħad wara dawn iż-żewġ unit għandna unit iktar twil fejn il-kandidati jew l-istudenti jitrasformaw script ġo short film. Dawk l-istudenti li ma ntażlux din is-sena m'għandhomx jaqtaw qalbhom għax il-ħsibqu li s-sena d-dieħla il-kors jerġa' jinfetaħ. Ir-rispons mill-pubbliku kol ġenerali hemm ferm inkoraġġanti. Safrattant dan huwa l-ewwel darba li l-Università mill-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta se toffri bil-kollaborazzjoni tal-Ministeru tat-Turiżmu u l-Malta Film Commission se toffri degree kompletament iddedikata lil film studies għaliex sissa kellna korsijiet jew units individwali imma ma kenniex postgraduate degree, anzi degree totalment iddedikata lil film studies.